Ozza, make sure li din is-sena ġdida tagħmel commitment li taqra l-Bibja kull jum. Taqra partijiet mill-Bibja, ovvjament mhux qed ngħidlek biex taqraħħa kull jum minn kaver sa kaver, ovvja. Imma aqra biċċiet mill-Bibja kull jum. Amen? Mela, naqbdu l-Bibja f'idejna, bit-telefon mitfi jew silenzjus u ngħidu din minn warajja, missi qadis. Grazzi tal-kelma qadisa tiegħek. F'din is-sena ġdida 2019 espandi fija il-ġuħlaċ biex nirċivi dak kollu li inti għandek għalija. Spiritu Santu aħdem fija int. Għatini revelazzjoni. Għatini ġuħ u għacċa li kmule għaddis. Naf li inti għandek ħafna iktar, ħafna ola, ħafna aqwa minn dak li nista' nimmaġina jew nitolbok. U dan jien kollu rrid nirċivih permezz ta' Sidi Ġesu Kristu, il-kelma qaddisa tal-Alla u l-Ispiritu Santu għal glorja tiegħek missier. Halleluja, amen. Glorja lil mulej. Morru fi ktib ta' Ġeremija. Ġeremija 33. Ġeremija 33. Ħansa sikom mistoqsija. Intom lesti li tiġu streċjati? Issa biex tistreċja, aħna mamuli mill-ġilda. Sewa, mamuli mill-laħam. Il-ġilda biex tistreċja, xtiet tamilla? Xamilla? Aj, bro, xamilla ġilda biex iġġelbida? Tistreċja? Imma jekk tkun nixfa, x'tiġrila? Tinqasam. Mela biex ma tinqasamx, xi tagħmilha? Ajja jgħiduli. Trid tidlika biż-żejt biex inti tkun tista' taspandi. Amen. Għaliex, darba l-mulej għalli kelma, waħda mill-ħafna li għalli dil-kelma. Għalli, I stretch you so that I can fit in you. Jien nistreċjak biex inkun nista' noqgħod fik. Għaliex, kemm hemm minnkom tafu u realizzajtu li Alla ħafna huwa akbar minni, huwa ħafna akbar minni. Għada kif ħajqgħod fik? La ħajjiġi joqgħod fik huwa akbar minni, bil-fors li tistreċjak. Amen? U waħda mill-xogħol tal-Ispiritu Santu huwa li lilek jistreċjak. Amen? Il-bniedem li suppost jisejjaħ Kristjan u wasal f'pożizzjoni fejn huwa kuntent fejn hu waqaf jistreċja. Waqaf jiġi midluk. Amen? L-Ispiritu Santu għalhekk fil-Ktib ta' Efesin kapitlu 5 vers 17 tgħidlek komplu imtlew kontinwament bl-Ispiritu Santu. Amen? Xi darba tiltaqa' miegħu, imma qatt ma tieqaf tirċievi minn għandu. Dejjem tibqa' mxarrab. Ma tistax tinxef. Amen? Issa, mistoqsija oħra. Kemm minnkom tirrealizzaw li Alla ħafna għandu iktar milli taħseb int għalik. Alla għandu għalik ħafna iktar milli taħseb int li għandu għalik. Ħanerġa' ngħidilek, ħanejda bl-Ingliż. God has much more than you think he has for you. Ħanejda bit-Taljan. Il Signore ha più di tutto quanto tu potrai immaginare che Lui ha per te. Lui ha ancora molto di più. In tongues. Shabrahossi kilanda brabakoto rehabandi kiela babrosso taka. Amen. Darba minn flok għamilna in tongues u interpretation, għamilna interpretation un bat tongues. Amen. Aħwa, ħafna minnkom xorta ma fimtuwix. Jisi, għax aħna faċli, is-sena l-oħra, jumejlu,
għedtilkom li jiena rrid inkisser il-molds kollha li jiena u inti poġġejna mpoġġin fija. Amen. Irrid inkisser il-mold ta' aħna evanġeliċi. L-evanġelikalizmu jiena marritx ngħix f'dik il-mold. Marriċ ngħix fil-mold ta' protestantizmu. Marriċ ngħix fil-mold ta' kattoliċizmu. Marriċ ngħix fil-mold ta' pentekostalizmu. Marriċ ngħix fil-mold ta' karizmatikatizmu. U marriċ ngħix l-ebda mold ta' izmu. Amen. L-iktar waħda li nittollera b'revelazzjoni li jiena ngħix fiha hija il-Kristjanizmu. Amen. Għaliex jiena u inti, kemm minnkom kontu hawnhekk New Year's Eve, kemm minnkom kontu New Year's Eve, kemm minnkom ma kontux hawnhekk. Oraj, mela missejtu xed imma qiegħda fuq l-internet inħeġġitkom biex mor tarawha. Matul iż-żmien innotajt li ħafna Kristjani iktar milli jidentifikaw ma' Kristu, jidentifikaw ma' denominazzjoni. Għalhekk inti tiltaqa' f'ħafna Kattolċi f'Malta, tgħidilhom inti għandek il-Kristu, jiena Roman Catholic. Għalhekk ma fhimx kelma li għedlek. Però dik mhix fil-Kattoliċiżmu biss teżisti, dik ukoll teżisti fil-evangelikalizmu. Inti għandek il-Kristu, mela jiena evangelical. Xi tfisser dażi? Jiena naf knejjes pentekostali u m'għandhomx qatra pentekosta fihom. Xi jfisser dażi? Ma jfisser xejn. Qed tifhmu? Mela jiena u inti bil-fors, jekk aħna rridu nesperjenzaw dak kollu, kulħadd jgħid kollu, li Alla għandu għalija, jiena rrid bil-fors inkisser daw il-molds kollha għax Alla ma joqgħodx fl-ebda mold minn daw. Issa, ma rridx inkun kattiv, fis-sens hemm affarijiet tajbin f'ċerti minn dawn il-molds, hemm affarijiet tajbin. Imma ma' ħafna affarijiet li inti u jiena għax ġejna mpoġġin ġo mold forma, itallimna naħsbu f'dik il-forma. Jekk kattoliku taħseb bħala forma kattolika, jekk protestant taħseb bħala forma protestanta, jekk evangeliku taħseb forma evangeliku. U Alla tgħidlek there's more. U rrid nassugurak, and it's all in the Bible. And you've read it, but you have chosen not to see it. Edha fil-Bibja. U int rajta, imma għażilt, jew tanti tallimt bħala tkun evangeliku tajjeb li għażilt li ma tarajix. Għafolja rajta, ma ma rajtix. Semmejtek Kert, fl-axħar tas-sema fejn int. Tiftakar ma tant għajna u inti? Għallawk li ma kontu ġawnek, ħamilkom naqqa drama. Sawa, ma tant għajt miegħu. Kert għamilli jekk, kara. Għalli int Pastor Gordon, għalli vera u beda jisparali l-bullets kollha li tallem fl-evangelikalizmu. U jenet għanna jħar minn dawk. U fil-ħinina talla, nirringazza l-Alla li Alla kien taħ grazzja li jwarafa li għalmenu jitallem jisma qabel ma jpalla aktar. U minn flok, ċertu nies ħasra huma ignoranti. U meta jniftħu ħalqhom, ineħħulek kull dubju li huma. Allura, meta inti tkun għaref, il-Bibja tgħidlek mhux inti ftaħ ħalqek, isma'. Qed tifhmu? Għax inti ma tistax tiġi b'forma evangelikalista, jew kattolista, jew protestantista u tipprova tpoġġi lil Alla fiha. Hemm tajjeb f'dawn il-kampijiet, ma Alla ħafna kbar. Kristu li jiena naf u li rrid inkompli nsir naf
U li 10 snin oħra jekk Kristu ma jkunx ġi, ilkom 10 snin oħra ilu ma kont għadni naf xejn. Qed tifhmu? Jekk inti m'intix tikber fir-relazzjoni u r-revelazzjoni tiegħek fi Kristu, int jew mitt jew wasalt biex. Kulħadd jgħidha warajja Alla għandu iktar. U tant huwa kbir l-iktar li jiena u inti dil-karawetta ta' moħħna u jista' jkollok littri kollha tal-alfabet wara u qabel ismek, li dil-karawetta ma tifhmux. Jiġi mill-ispirtu talla u jrid jgħaddi mill-ispirtu tiegħek. U l-ispirtu tiegħek jtgħidlu mulej irrid iktar. I want more. Because we serve the God of more. Amen. Allura l-għu amor, iġveri iktar, allura inti jekk inti ġibklu tazza u jgħilak tazza ġibkli. Jekk inti ġiblu boqar jgħilak boqar ġibkli. Jekk inti ġiblu galdorun jgħilak galdorun ġibkli. Jgħilak għaxem iktar. Allura, tifmu għahwa? U ħanilkom ħaġa wkoll. F'din is-sena fl-ispirtu tiegħi ħasejta ċarissima. Jekk inti tikber iktar, jekk inti titavvanza iktar, ħajkun hemm nies li inti ma tistax timxi magħhom iktar. Now, dawk li jgħidu, brother, we have to walk in love. That's why I walked away. Mux mill-mara jew ir-raġel tiegħek, Ma mux jiġi xi ħadd jgħid li pastor inti bet you have to walk away. Għadok li intom tiġi sirtu ħaġa waħda, għalla jgħidlek dak li għatalla ma jverdux il-bniedem. Imma hemm relazzjonijiet li anka tista' tħobbhom ta' ġifieri mhux għax tidilhom id-deni. Imma waslu sem, daw ma rridux iktar. Imma passer inti mhux jekk kont tagħmilha qabel, eżatt, kont m'għadniex. Għax Alla tiegħi qed jiena jallimni li r-revelazzjoni tal-Ispirtu tal-Alla tkompli tkabrek. U jekk ma tibqax tikber taf tispiċċa denominazzjoni mejt oħra. Għax il-Kattoliċiżmu għandu tajjeb tiegħu. Imma peress li weħlu mas-senduq, mal-arara u mal-linef u mal-patriarki, allura saru l-antikità issa. Aħna, I don't want to look at history. I'm called to make history. Hallelujah. Amen. Allura, iva, ma jtallimx il-passat. Imma maħjar. Hemm iktar. Hemm mola. L-istess fil-Pentekostalizmu. Tafu għal dawk li studjawtu, dak li intom studjajtu anka Pentecostal perspective, kemm hawn kien hawn nies li Alla użhom u għadu jagħmel hekk. Imma għaliex l-istess nies li nistudjaw aħna li aħna naqraw il-kodba tagħhom inkluż anka bibliċi ta' Pawlu wkoll. L-istess knisja jekk mhux kulħadd f'tiżmienhom jispiċċaw ma jċettawhom. Taf għaliex? Għax issa aħna għandna mold u da too much. Dan extreme. Yes, I'm extremely blessed. I'm extremely healed. I'm extremely anointed. I'm extremely full of grace. I am extreme. I don't want to be stagnated. I want to be extreme in the stream. Not in the pond. In the stream. A living stream. Meta jiena smajt Pentecostal pastor Pentecostali ġewwa Malta. U dan huwa Pentekostali. U għalli brother, għalli aħna mhux estremi, aħna xejdu la dawk. Moderati. Kif tista' jkollok l-Ispirtu tal-Alla jaħraq fik u int tkun konservattiv. U int tkun reservat. Tifhum? Jiġifieri jiena marrit nassoċja mal-ebda wieħed minnhom. God bless you. I love you. But I'm moving on. If you want to stay there, stay. Become a nice denomination and a religion, but I'm moving on. And I don't have to tell you why, I just look to God. Għantifem, issa, dak li Alla għandu available għalija huwa available għalik, pero mhux kulħadd għandu l-istess ġuħ. U Alla jopera, iħobb il-kulħadd, pero ma jużax lil kulħadd bl-istess mod.
U kemm jużak Alla jiddependi kemm trid inti tiġi użat. U kemm jużak Alla, kemm inti b'kapaċi tara f'Alla dak li Alla għandu għalik, jiddependi kemm inti tgħid le għal dak tal-passat. Ħajdukom xi ħaġa ħwa. Hemm nies fil-ħajja tiegħi li nħobbhom u nixtieqlhom il-ġid u qed ngħidha minn qalbi, però mhux ħajkunu fl-istaġun tiegħi li jmiss. No way. Tiġamel tad-deċiżjoni ġifieri. U ħajkun hemm ħafna mhux tin. Għaliex? Għax hawn ħafna Kristjani well-meaning li l-ewwel ħaġa li jgħidulek hija imma aħna hekk imdorrijin. Inħobbok u nixtieqlek il-ġid. Imma ma nistax nisfurzak tara dak li qed nara jien. U mhux qed ngħidlek xi ħaġa esterjuri minn di, kollox hawn qiegħed. Imma inti tal-lim ta' x'inti għażilt mold li tara ma tarix tarajiex. Tifhmu aħwa? U ħanejlkom ħaġa l-moħra. Leader, kwalinkwa tip ta' leader, ma speċjalment dat tip ta' leader, Gordon John Manche u għajli li trid minin, ma nistax naħdem ma' nies li ma nistax nafda. Jiena ma naħdimx ma' nies li nħobb, imma ma' nies li naf li huma ħaġa waħda miegħi. Kapix aħwa? A good leader does not share his vision with people he loves. He shares with people his vision with people he trusts. There's a big difference. I love everyone, but not everyone is going to come to my house. Inħobb il-kulħadd, imma mhux ħamur nikol il-kulxa ma' kulħadd. Irħila l-kulxa ma nikolix, imma Avolja ommi kienet teċ kemm kienet is-sajjara tajjeb, ta? Insomma, ħammur nikol il-kirxa mommi mela. Vera kienet tajba, kon niprofa naħseb fuq il-fjuri meta Nikola. Imma kienet id-dejjem tajjeb. Għax ovvjament jista' jiċċellenġelek moħħok meta tibda tirrealizza x'qed tikol int. Sewwa, imma meta tkun imsajra, mimlija, mnatfa. That's good. Amen. Halleluja. Mela, ħanaraw skrittura waħda llum, forsi niftħu għal-iktar, ejja morru. Fi ktib ta' Ġeremija 33. Ejdek warajja minn qalbek. Ejdu mulej irrid iktar. Issa l-mulej jgħidlek bis-serjetà? Mela ġejdlu. Iva rrid iktar. Żguru? Ara xintajt. Iva rrid iktar. Ħanelkom aħwa, jekk inti tittimxi l-qudiem, hemm affarijiet li inti dis-sena tittaqtagħhom, anzi iddeċidejt li diġà tajthom. Ma tistax inti tara iktar u għadek imwaħħal mal-pornografija b'kull rispett. Mhux qed ngħidlek li ma jkollokx it-tentazzjoni tal-pornografija da, jew ma jkollokx il-tentazzjoni ta' mara jew ta' raġel, jew ta' rġiel u nisa, jew anke qed ngħidu ma'. Mux għednejlek li ma kollokx tentazzjoni li tpejjeb, mux għednejlek li jekk inti kont fil-droga mux ħajkollok dik tentazzjoni tiġi tħabbat l xi darba u tgħidlek ja busni waħda. Qed tifhmu? Tentazzjoni tiġi. Il-farun jibqa' jsegwik. Hekk jista' jkun anke sal-art imwieda. Qed taqbduha u tew. Imma jekk inti tittimxi fl-art imwieda qalbi tiegħi. Tittejdu ċaw il-Eġittu. Tittejdu ċaw il-faruni. U mbagħad tiġi fażi oħra, tittejta xi aħwa ċaw. U ma tħobbhomx tal-Eġittu, mhux Alla għallimna nħobb id-dinja. Nħobb in-nies tad-dinja fis-sens nħobb in-nies mhux għax nħobb id-dinja, ma tistax tħobb id-dinja tħobb l-Alla. Jiġifieri tħobb lil min għadu fid-dinja. Mhux ovvja Alla jgħallimna biex nħobbu lil xi ħin. Imma bħalma nħobb ngħid, għalkemm li mnieħer u l-swaba ta' saqajja huma fl-istess ġisem ma tantx jiltaqgħu ta' drabi. Although my nose and my toes are in the same body, they don't meet very often. Qed tabdu għad ir-revelazzjoni. Qed tabdu għad ir-revelazzjoni. Fl-istess ġisem u hemm żoni xi imma ma tantx jiltaqgħu. Għax il-mnieħer jara punto di vista u s-sieq tara punto di vista.
Issa jekk aħna nkunu kapaċi non naraw ix-xulxin, non naraw id-doni kollha fil-ġisem ta' Kristu. U minflok nattakkaw just naħdmu kif il-mulej sejħina biex naħdmu jekk inti ara jekk intom qegħdin u minnu u minnu msejħaw bil-forsi taqbel miegħi. Pija jekk inti qed ma taqbilx miegħi inti maqqas għandu postok hawn fisto. Meta jgħidlek taqbel miegħi mhux qed ngħidlek għax Gordon John Manxeta, jiġifieri taqbel mal-viżjoni ta' din id-dar. U jekk ma taqbilx, qalbi jitlaq, qed ngħidlek ċara ta' waqt nitlaq. Qed tifhem? Inti meta tmur kumpanija, meta inti tmur kumpanija, inti tittaħdem ma' min ħajħadmek. Ma sejglu, ħaddimni plejs, imma ħana mill-li rrit jinta. Taraħ dak l-exit sign. Mux ma nħobbok, nħobbok, imma tittaħdem fl-istess vizjoni. Xinkella tkun is-sors ta' di vizjoni. Qed tifhmu? U dik mhux din dar dis, f'kull dar, f'kull kumpanija, f'kull knisja, f'kull ministeru, f'kull. Amen. Allura jekk inti tikber, jekk inti iktar dak li Alla għandu għalik. Ara fejn Alla poġġik. Ara fejn Alla ħawlek. Ara fejn Alla b'mod divin ikkom għamlek connected. U għajt mulla jina ħanaqdin li l-ek għaw u ovvjament fidillek u lejali lejn ir-rasa tal-knisja lokali. Bil-fors ek tittaħdem. U dan it-tip ta' lider, ngħidlek darba, ngħidlek lieta, u mbagħad ngħidlek baj. U ma niddejjax. Għamilta u ħankompli nagħmilha. Ma niddejjax, jiena ma niddejjax. Ftakar jiena nejmet tal-Kristu. U tafx għallom Ġesu. Jekk ma joġbokx, etlaq. Tidnejdilkom fejna fl-iskrittura dik? Ġwanni 6, minn vers 36 sa 38. Qed tifhmu? Jekk aħna naħdmu fl-imkien, irridu naħdmu fl-imkien ma' Kristu. U rridu naħdmu fih ma' dak li Alla dilek għal dik id-da. Amen. Bil-fors. Bil-fors. Memx differenza. Memx. Amen. Issa, morru Ġeremija, għattilkom xie 4 darbiet morru Ġeremija, ux? Mela, morru 4 darbiet Ġeremija. Isimawni. Kapitlu 33, 33. 33. Dan jgħid vers 3. Dan jgħid il-mulej li jagħmel l-art. Vers 2 naqra. U sawwara u wettaqa Jahwe jismu. Sejjaħli u jina nwieġbek. U ngħidlek bi ħwejjeġ kbar. Kemm? Kbar. Mighty. Great. Great things. Big things. Pastor, inti tara kbir. U inti tara żgħir. Size huwa relevant. Huwa relevanti size. Jisi il-kbir għannemlu, jekk inti tpoġġilu ġebla daqsik, għalih hija kbira. Għal-kelb, sajs ta' kelb, u xunu, Zara, jaqbada dufreħ u jarmija. Għal-kelb zaħira, għannemlu kbira. Issa, mela, it's about perception. And we'll have to be mentioning this perception principle because in the kingdom a lot of things happen by perception. Għaliex għandek nies fej Kristu qed jopera, nies ifiequ, nies inħelsu u nies oħrajn igirgru. Kristu għad differenza jew il-perċezzjoni.
jew il-kondizzjoni tal-qalb. Kif għandek Kristu l-istess għaddej mit-triq, xi wħud ifiqu u xi wħud qed ikkritikawh. Tiġi tgħidli għax Alla ma fejqhomx? Hello! Aqtawa minn ħalqkom din intom Kristjani, għax Alla ma jfejqnix. Stop it, you're lying. Tiġa fejqek. Jissejjaħ 2000 sena ilu, 2020 sena ilu fuq il-Kalvarju tiġa qal, kulħadd infejjaq, kulħadd maħfur u kulħadd salvat. Issa min irid jaċċetta jaċċettaw, min irid jerġeta'. Ija fejda alla. Ħu responsabilta fidejk. Mulej xitrini nagħmel biex nirċievi. Stop it! Ħanejdilkom frażi li tagħmel ħafna Kristjani nervużi issa stess. Alla jfejq dejjem. I just made a bunch of Christians offended right now. And I am loving it. Alla jfejq dejjem! Ma jnaf in-nies li ma fiqux. Dak mhux għax Alla ma fejqhomx. ħanamluha differenti. Alla jisalva dejjem. Tafu nies li mhux salvati? It-tort Alla da? Mela, ejja ma nimxux standards doppji. Ejja niġu straċċjati u naċċettaw li dak li tgħid il-kelma ekku! Mhux noqogħdu ninterpretaw u nġebdu għax mhux Alla. Jiena minna. End of argument. God said it. I am fully convinced about it. Within parentheses, he did not ask me about my opinion. And number 3, it settles it. U jekk għadek minti xettara xi ħaġa, mhux għax Alla, għax int. Mela hu responsabilta fidejk. Għax bħalma kien hemm min fiq, bħalma kien hemm min ħales, bħalma min hemm kien kiber, bħalma kien hemm min għeleb id-diffikultà, bħalma kien hemm min għeleb id-challenge, int għaliex ma għamiltux, għaliex ma lebtux, għaliex ma qbistux da. Mhux Alla, stop it. Alla l-Bibja tgħidlek ma jagħmel favoritizmu ma' ħadd. Amen? Ġeremija 33, vers 3. Sejjaħli u jien inwiġbek. U ngħidlek bi ħwejjeġ kbar. Ħwejjeġ mistura li jint ma toħlomx bijom. Issa biex ma noħlomx bijom Gordon. I'm telling you they are big. Tifmu? Naf min ma joħlomx, imma jien mhux ma noħlomx, jiena ħin kollu noħlom. U noħlom b'affarijiet kbar. Għax waħda mis-sejħiet tiegħi li Alla sejjaħli huwa li jiena nkun viżjonarju. Dik hija s-sejħa tiegħi. Viżjonarju. Inti tiġi tiġi tgħidli pastor inti x'inhu taħseb xi ħaġa? Ħaġa waħda kieku tkun miraklu. Jiena ħin kollu naħseb. Jien kollu naħseb xi ħaġa. U qatt ma tkun xi ħaġa żgħira. Għax kont diġà għamilta qatt ma naħseb fuqha. Dejjem tkun xi ħaġa kbira. Amen? Halleluja. Mela Alla għandu ħafna iktar milli qed taħseb li int Alla għandu għalik. Morru fi ktieb ta' Ġwanni skrittura famużissima. Ġwanni 10. U by the way, di m'għandu x'aqsam xejn man-noti li għamilt illum jien. Nothing new. Għandi ħafna preachings li għamilt u għandi ħafna preachings li ktibtu ma għamilthomx. Halleluja. Kulħadd jgħid I want more. I serve the God of more. Amen? Għax Alla huwa ara xi jgħid Ġesu. Vers 10. L-ewwel parti tgħid il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqred. U Ġesu jgħid jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u ma waqafx hemm. Ma waqafx hemm. Issa li kieku Alla qal jiena ġejt intikom il-ħajja. Wow, praise God, glory to God nifirħu. Ma Ġesu ma qalx hekk biss.
Għalu l-ħajja bl-abbundanza. Jiġifieri ħafna iktar milli inti taħseb, ħafna iktar milli inti għandek bżonn, għaliex għax il-ħajja li jiena għandi għalik, mhux biss għalik, imma biex biddel nazzjon, biex biddel ġenerazzjoni, biex tmiss rixma ta' nies. U kemm? Jiddependi kemm titint. Miljuni, eluf, biljuni kemm trid. Abbondanza. La bli abbondanza, għalhekk qed ngħidilkom inti ma tistax tiġi l-Alla quddiem il-mulej tgħidli mulej jiena għandi hekk ġuħ. Daqsik biss. Għandi ħafna iktar ta' ħajfur. Allura din hija s-sena li Alla tgħid jien għandi ħafna iktar għalik. L-Alla tal-abbondanza. Għalhekk huwa wieħed mill-profeti tal-Alla qal, this is the year of the overflow. U qabel ma smajċ qalu, jien għedtilkom mitolkom, this is the year of more. Għax l-Ispirtu tal-Alla titkellem. Amen. This is the year of more. I want more. Hija s-sena tal-abbundanza. Glorja lil mulej. Kolħat jgħid, I want more. I will have more. Then give up more. Kapix? Meta l-mulej inti qed tgħidlu mulej I want more, Alla mhux qed jiskandalizza ruħu, Alla mhux qed jgħid kemm inti greedy, kemm inti tost, kemm tara kbir. Alla mhux qed jgħidlek l-ebda waħda minn dawk. Jgħidlek good, I want you to want more. Irridek li tkun trid iktar. Imma issa jekk inti trid iktar, if you want more, what more are you ready to let go? Xem iktar f'ħajtek li inti lesti tħalli warajk. Vizzijiet. Din is-sena għamilt weda mija nifsi li mal-mulej li minn ċertu ħin sa ċertu ħin biss nara l-Facebook. Wara ċertu ħin, qabel ċertu ħin ma niftaħx il-Facebook u wara ċertu ħin ma niftaħx il-Facebook. Għaliex il-Facebook, apparti li fih il-ħażin, fih ukoll ħafna tajjeb. U jiena peress li waħda mis-sejħiet ta' leader huwa li influenza, nuża l-Facebook biex ninfluenza. U jekk ma naċċatten nispiċċa noqgħod ninfluenza fil-ġija nuża l-Facebook naqra artikli, nifforwardi artikli, jekk tmorru fuq il-Facebook tiegħi il-wall tiegħi huwa ruxma ta' news li ma tisimgħux fuq il-news. Qed tifhmu? Allura noqgħod attent li ma speċax niġi intant involut fiha li qed inqattaw wisq ħin fuq il-Facebook. Għax tista' tiġi addiction. Tista' tkun internet, tista' tkun xi tip ta' media oħra soċjali. Allura xi ħaġa għaliex għax irrid innaqqas iktar ħin minn dawn l-affarijiet biex ikoll iktar ħin mal-mulej. Amen. Fil-Ġwanni kapitlu 10, Ġesu jgħid jiena ġejt biex ikollkom ħajja bil-kotra abbondanti. Abbondanti. Jiġi fisser qed jerġgħidlek there is more. There is more. This is the year of more. Of God and less of you. Iktar minna u inqas minnek. Għalhekk intom il-Kristjani kollha kemm minnkom msejħa biex tagħtu servizz lill-Alla. Mhux biss taqra l-Bibja, mhux biss titlob dak tajjeb u kull Kristjan irid jagħmlu. Imma x'qed tagħti servizz lill-Alla. Għati xi ħaġa li servizz lill-Alla, għati opportunità l-Alla jbirkek f'xi ħaġa ħażra. Għadih l-Alla servizz xi jgħidlu mulej din ħanamilha għalik. Għatih opportunità jbirkek f'xi ħaġa f'xi area. Alla ħafna mill-Kristjani jitolbu għal-barkit, għal-kemm essax għandek bżonn. Imma jnamlu mod titlob għal-barkit. Min tiġi tagħmel xi sacrileġġ, però jekk taqbad rivelazzjoni oħra qas titlob għal-bark oħra f'ħajtek. Għax il-barkit huma kollha kondizzjonali. If I will. If you do this, I will do this. If.
Mela do this and automatically you will be this. Sewa? Mela jekk jiena nikber, rrid nikber, f'liema area nista' jiena nirrendi servizzi iktar lill-mulej. F'River of Love, hija knisja fejn inti għandek turrun ta' opportunitajiet fejn tista' taqdi lill-Alla u taqdi lill-knisja tiegħu. Anke kun ħaġa żgħira li ma jirrikedix commitment ta' barra minnha. Amen? Aħsbu sew. Għax din hija opportunità biex inti tikber f'dak li Alla għandu mor iktar għalik. Mor fiktib ta' Efesin 3. More. Saqsilek nifsek, minuta waħda. Saqsilek nifsek, għal inti qed tismani bħalissa, inti li qed tara fuq il-YouTube dan il-messaġġ. Do you really want more? And when I say no, more, not more cars, għal-kemm ma jtnejlek xejn jkollok karozza oħra u iktar, jekk tirċivihom u kunu tiegħek bis-sewwa. Però għodu attenti meta nitkellmu fuq mor materjaliżmu għax ħafna drabi il-materjaliżmu jagħmlek l-iskjaf tiegħu. Għandek eżempju, jekk għandek 3 karozzi minflok waħda, tittuħu ħsieb 3 minflok waħda. Jekk minflok żiemel għandek 5 tittuħu 5 tiżmiemer ħsieb minflok żiemel wieħed. Jekk minflok għandek dar waħda għandek xi 3, mela għandek 3 djar tieħu ħsieb u tnaddaf mill-dar waħda. So, jien minix kontra djar għax Kristu stess wedna li konna djar u familji u business. Kristu stess wedna f'Mark kapitlu 10 vers 29, 29:30, so 31. Kristu wedna. Imma attent when you desire a lot of material blessings, because the material blessings may be the very source of what's taking you away from the Lord. Amen. Jina mandiġ għalfej kolli 4 djar, għaxina f'dar wahda ħanejx. Issa, tajt li ma tistax tikrijom, all right. Mela jkrijom, għabba din nizinna fuqom lok, ħalleluja, iġġenerar il-kara fuqom, grazzi molej, u kun fidil feddeċ ma l-offerda dijak. Amen. ħalli bekk tu għattaq dis-salta talla. Amen. ħalli inti, things are serving you, not you are serving things. Amen. Kun strateġiku u kun imxi b'mentalità ta' saltna. Jekk għandek iktar karozzi u forsi għandek uħu tista' tgħidlu stallef l-karozza, kom kollok waħda jew hemm xi ħadd li waqfilu l-karozza u għandu familja tgħidlu ħanselvek hekk tkun qed tuża barka li tista' tgħin il dak li jkun temporanjament barka ekstra għax dik il-barka inti għandek abbondanza. Anyway, just some practical wisdom. Issa, Efesin kapitlu 3, tajtek, vers 20. Lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina għandu l-qawwa li jagħmel kollox bil-wis iżjed, kulħadd jgħid wis iżjed. Għadnej, l-ispirtu tal-mulej jgħid li bħalissa għaw xi ħadd. U l-mulejt jgħidlek għadek ma tlabnix biżejjed bħala ammont, bħala livell ta' xirrit nagħmel miegħek jien. Għax qed taħseb li għax inti ġejt imdorri f'mold li tibża taħtlab iktar għax jiena ġejt mallem titolbux ħafna l-mulej. Jew nkella itlob għal ħuk ma titlobx għalik. Milli ma mold reliġjuża ġibta li għandha bżonn tiġi maħruqa bin-nar tal-lassa stess. Tifhom? Ħantikom eżempju prattiku. Kemm hawn minnkom intom temmen li inti għandek qalbek vera għal mulej u li lej. Tajjeb, praise God. Li kieku għandek il-ġid jolla għandek u jalla kolkom abbondanza u għek nemmeli ħafna minnkom għakolkom abbondanza. X'ti preferi dak il-ġid qasmu fidej n-nies li qed jagħmlu d-deni bih jew fidej nies li qed jagħmlu l-ġid bih? Fl-iskrittura
sew fil-Flatti tal-Apostli, kapitlu 4, u sew fil-Romani, kapitlu 11, il-Bibja tgħidlek li d-dinja suppost tgħir għalina. Meta tasal f'dak il-punt fejn nisa dejn jgħidulek kemm nejra lik, praise the Lord, hallelujah, il-Bibja ġiet inwettqa quddiem għajnejk. Meta jgħidulek mhux niġi knisja hemm jew niġi law jew niġi ta' tkellimniex fuq Kristu ta' u jibdew jgħidulek il-ħmiġ kollu Tifhem? Mhux il-gideb u l-għajjiet għax dak jgħidu manka fuq Kristu. Meta għalhekk il-Knisja b'mod ġenerali tilfett l-effett tagħha. B'kull rispett Kattolika number 1 on the list. Għaliex għax inti ma tistax tgħid li d-dinja tnaddaf fuq il-ħmiex jeżisti iktar fik milli fid-dinja. I'm sorry to tell you the truth, but all of you know it's the truth. Qed tifhmu? U dan mhux qed ngħidu battak għax l-istess jeżisti f'ħafna denominazzjonijiet oħrajn. Luterani, Metodisti, Evangeliċi, Protestanti. Illum il-ġurnata m'hemmx knisja oħra, illum hawn knejjes, suppost knejjes, li tibda tara x'inhi dew qed jiġġieldu għal biex jidħol l-abbord daw suppost Kristjani. Dan li ma' Kristu iltaqgħu miegħu. X'inhi daqgħet jiġġieldu biex jiddefendu is-sess tal-iżel swieġ. Da' Kristjani. U xi minnhom ma jkunux Kattoliċi aħwa, xi minnhom ikunu Protestanti, Luterani, ikunu Anglikani. Naf li mhux kollha, ma kif tista' d-dinja tgħira lik meta inti tagħmel għar. Meta jakkużawk qed iwettqu l-pjan tal-Alla. Meta jakkużawk qed jakkużawk fals. Sewwa, l-Iskrittura tgħidlek mhux li jakkużawk, imma l-importanti li dak li jakkużawk fuqu ma jkunx vera. That's all. X'inti ma tistax twaqqaf id-dinja tgħirek u twaqaf takkużak. Ma tistax twaqqafhu. Imma importanti li ma tihomx ir-raġun. Għattifmu? Halleluja. F'ċertu affarijiet, knejjes li smajna skan li kbar fihom, imma affarijiet oħra li qed jagħmlu affarijiet tajbin fihom. Ma once again, jien intaqa' ma' ħafna Kristjani ta' denominazzjonijiet u ħafna minnhom il-maġġoranza huma Kattoliċi f'dan il-pajjiż, però minnhom ukoll Evanġeliċi. Evanġeli, ħalli ma jaħsbu li jiena forsi qed ngħid imħabba huma Kattoliċi. Ħanejt Evanġeliċi. Meta jiena ntqajt ma' Evanġeliċi jgħidu li Pastor, ġest ħallihom tgħidilhom xejn, toqgħodx tgħid dawn l-affarijiet. X'ma tgħidx affarijiet, ma tgħidx il-ħażin. Mela int għalfejn tisseħħ Kristjan, dawl biex tiddi fid-dlam suppost, mhux biex talaq ħalqek u toqgħod ċiċi bil-qiegħda let's do church. Yeah. We are the answer of this nation if we take our place. Aħna r-risposta din nazzjoni jekk aħna nagħmlu xogħolna. Amen. Hello, anybody home? Hallelujah. Efesin 3. Lil dak li bis-seta tiegħu li taħdem fina għandu l-qawwa li tagħmel kollox bil-qawwa, bil-wisq iżjed. Bil-wis iżjed. Milli aħna nistgħu nitolbu jew naħsbu. Lilu l-glorja permezz tal-Knisja u permezz ta' Kristu Ġesu. Ħanerġa' naqrawha di lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina, is-seta tiegħu fejn taħdem? Is-seta tiegħu li qed taħdem fina. Mela jekk Alla jrid jitfal glorja fuq id-dinja, suppost tidher fuq il-Knisja. Jekk Alla jrid jitfal qawwa, tidher fuq il-Knisja. Jekk irid ikun hemm il-mirakli, u jekk ikun hemm xi ħadd għandu bżonn risposta mingħand Alla, mhux imur għand il-medium u laqqas l-extra large, imorru għand Kristu li għandu r-risposta għal kollox.
Jiena jiddispjaċini meta nies jgħidu jiena mort il-Knisja ta' imma mbagħad il-lider tal-Knisja tiegħi għalli mur għandi dak it-tabib, għalli mur għandek il-psikjatra, mur għandek il-psychologist. Qalbi, daw kollha nbirikom imma Kristu. Jekk Kristu tiegħek huwa ħaj huwa dak kollu u iktar. Hello. Amen. Il-Knisja Kristu għamela ir-risposta tad-dinja. Meta int għandek Kristjani, per esempio fuq il-Facebook illum rajt xi ħaġa li xi pastor ġie persekwitat għax ġie xi ħadd b'ċertu stil u b'ċertu ħwejjeġ il-Knisja u keċċeħ il-barra. U dal-pastor ġie fit-trabil, mhux Malta. Jekk jiġi hawnhekk xi ħadd liebes b'ċertu ħwejjeġ, titfawx il-barra. Għandu bżonn il-ħelsien qalbi. Għax minnu f'sensieħ, jekk raġel tilbes ta' raġel u jekk mara tilbes ta' mara, tkun bil-fors mhux sensik biex tilbes ħwejjeġ li mhumiex tal-istess ġeneru tiegħek. Hello. You getting nervous? You see, Satan wants to put you back into that mold. Just be a nice Christian. Just preach about that God loves everybody. And I will be preaching a pure lie. Now, he does love everybody, but he does not love everything. Jħobb il-kulħadd imma ma jħobbx kollox. Alla tiegħi huwa esklusiv, mhux inklusiv. Fil-ġenna jidħlu biss dawk li jarfu li l-Ibnu Ġesu Kristu bħala l-unika Situ Salvatur. Pija l-oħrajn l-infern sejrin. U għonut li jgħidulu malla mhux imħabba. Eżatt, għax tant huwa mħabba jrid jipproteġi l-nies li għandu f'imġieħ. U Alla tant huwa mħabba li bagħat l-Ibnu Ġesu Kristu biex int ma tinmurx l-infern għax huwa biss il-mezz tas-salvazzjoni. Amen. Għal dawk li reliġjużi li jridu, reliġjużi da, li jridu an open border xejdula, policy, open borders. Anka Alla ma jemminx f'open borders. Għaliex Alla qal mela lil Nehemja biex jibni il-ħitan madwar il-belt. Open borders policy ma tfissirx li inti ma tgħinx li min huwa fil-bżonn. Imma l-open borders policy ġifieri il-borders tagħna jista' jidħol kulħadd min irid x'ħin irid without regolazzjoni. Regulation. Nixtieq nitkellem iktar fuq għadi, imma Alla ma jemminx ta' open borders. Number one, l-iskrittura tgħidlek tneħħux il-boundaries li jagħmel Alla. Għalhekk qasamhom f'lingwi u pajjiżi. Imma kif għax inti taf li Alla tagħna identità, kull nazzjon għandu l-identità tiegħu. Għal dawk li jemnu fl-open borders policy, l-ewwel ħaġa m'għandek tagħmel inti tiftaħ il-bib ta' darek u tħalli kulħadd min irid jidħol. U mbagħad nibdew nemmnuk fil-policies tiegħek. Għax kapix? Hemm differenza bejn jiena ngħin xi ħadd il-bżonn u hemm differenza li jiena niftaħ il-bib ta' barra u nħalli kulħadd jidħol. Imma kif ix-xitan ħafna drabijin qiegħda b'nofs verità. Għaliex taħseb Adam u Eva li dan il-messaġġ irid wassalna għal Eden, għax il-messaġġ ġej minn kollu, minn l-ewwel Ġwanni 4:17. Bħalma hu hekk aħna f'din id-dinja. As he is, so are we in this world. Min hemm dal-messaġġ ġej? Sewa, ma għaliex illa Adam u Eva id-demonju taf li qal la verità. Alla
Għallhom biċċa verità ħallata ma' gidba biex jibilgħuha. Meta qalilhom intom tkunu bħal Alla dawn insew li Alla tiġa qalilhom li huma bħalhom. Imma tkunu tafu l-ħażin u t-tajjeb. Biċċa verità ma' gidba. U ħafna taf x'jużaw kontra l-Kristjani? Inti mhux suppost tipritka l-imħabba. That's right. Nipritka l-imħabba jien. L-ewwel għal Alla. Jiġifieri fejn jidħol il-gideb l-ewwel naċċetta il-verità u rid noġob il-Alla. It-tieni nipproteġi lil familti, it-tieni lil pajjiżi. It-tielet il-pajjiżi. Silent night. U għal dawk li qed jivvjaġġaw li jridu jidħlu bladdoċ f'Malta u Għawdex, għaliex ma jmorrux il-pajjiżi ta' ma ġembu? Għaliex jiġu l-Ewropa biex jiġibu għal-istess ġungla bħalma telqu minna. Naf li mhux kollha, imma l-biċċa l-kbira mhumiex qed jitilqu biex jiġu f'Malta għax huma persekwitati, għax ifittxu futur ieħor. Dawk li persekwitati għandhom jiġu protetti u dawk li ġast telqu għandhom jiġu jirritornaw lura with a one-way ticket. U jekk hemm fl-Afrika hemm ħafna pajjiżi sinjuri, fil-Medju Orjent hemm ħafna nis-sinjuri, għax ma jaħduhomx. Taf kemm u hemm il-flus, u hemm ix-xogħol. Għaliex qed jiġu għax hemm aġenda diabolika globalista. Open your eyes if you want to see. Di bħal tal-abort. Messaġġ qed jitbiddel ħafna llejla. Bħal tal-abort. Kulħadd jitkellem imma da mhux ġismi. Dik mister ħsibta meta ftaħt saqajk beraħ. Mhux veru ma in-nies pro-choice ma jeżistux. Tafu li ma jeżistux in-nies pro-choice? Li jeżistu hija pro-life or pro-death. Jew favur il-ħajja, jew favur li noqtol tarbija. Unqattaħħa biċċa. Swaba jdejha moħħa nifqala moħħa l-ewwel naqla lajnejha u mbagħad qalba waqt li qalba tħabbat. Mbagħad ngħidulhom pro-choice daw. Jew murderers. U jridu jdaħlu f'pajjiżna. U ħafna jibżgħu jitkellmu. Wake up, church, and stop sleeping. Hallelujah. Efesin 23 ħanerġgħu naqrawha u ħanitolbu. Messaġġ tal-ewwel tas-sena. Amen. Lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina, s-seta tiegħu fejn qiegħda taħdem? Fija, ejda mela jgħidlu grazzi mulej. Lil-qawwa tiegħek, lis-seta tiegħek qed taħdem fija mulej. Li għandu l-qawwa li jagħmel kollox bil-wisq iżjed milli jiena nista' nitlob jew nimmaġina. Iżjed. This is the year of more. God is saying, I want to do more. Jien irid nagħmel bil-wisq iżjed milli tista' timmaġina. Jien irid bil-wisq iżjed milli lek qed titlobni. Itlobni iktar għax irrid iktar, u rrid nagħtik iktar. Imma if you want more of me, you need to get rid of more of you. Stop thinking about your name għax ħajjejdu fuqek. Stop thinking about your fame għax inkella il-gideb li ħajjejdu. Ħajjejdu. Ara jekk tagħmel it-tajjeb jgħidu, jekk tagħmel il-ħażin jgħidu, jekk ma tagħmelx xejn jgħidu, ma nagħmel il-ġid u ħalli l-Alla jigglorifikak. Amen.
Amen. Halleluja. Ħan nispiċċaw bl-ewwel Ġwanni 4. Minn fej bdejna. Vers 17. Halleluja. U l-imħabba ssir sħiħa fina meta aħna inqawwu qalbna għal-jum il-ħaq. Għas-saħan sitra f'din id-dinja aħna f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Bl-Inglis tgħid as he is, so are we. Not so we will be. It says so are we now. Għanna ħafna x'nitkellmu fuq dik l-iskrittura. Ħatoħdilna xhur nitkellmu fuq l-ewwel Ġwanni 4:17. Kulħadd jgħidha warajja. As he is, so am I now in this world. Bħalma kulħadd jgħidha bħalma hekk jiena f'din id-dinja issa. Mela mhuwiex Ġesu ma tistax tkun int. Ġesu mhux kawerd Kristjan. Ġesu mhux giddieb. Ġesu mhux idolatru. Ġesu mhux beżżieħ. Ġesu mhux maħkum minn xi vizzju ħażin. Ġesu b'saħħtu. Ġesu mimli ħajja. Mimli mħabba. U mingħajr ma qatt jikkomprometti l-verità. Dak kollu Ġesu. Amen. Are you ready for more? Have you been stretched a bit today? This is the first session. Hallelujah. I am Bashuras now. Give me some music, my brothers. Aħseb. God wants more. Not only more when you come as a church, mux iktar bizbeta nxirku bħala knisja. More also, ħafna iktar meta inti fil-familja tiegħek, meta inti fil-grocer, meta inti fit-triq, meta inti tagħmel shopping. More. Be more! Because as God said, as Jesus is, so are you now. Bħalma Ġesu, hekk inti issa. Fejn inti, itlob miegħi issa stess, poġġi jdek fuq qalbek. U qabel ma nitolbu ħanilkom di, ipproteġġi qalbek. Ipproteġġi widnejk. Għaw ħafna dal-messaġġ ma samawx, allura ma talawx dan il-level, sfortunatament. It's okay, tista' tħallija. Min huwa parti mir River of Love għadu ma samax għal-messaġġ ma jgħidulhom jisimgħu. Ħalli jkunu talaw dan il-messaġġ, ħalli talaw. Amen. Però il-weekend li ġej iridu nitkellmu fuq more. Amen. Din hija l-grazzja. Dak li l-anġlu qal il-Marija mimlija bil-grazzja. Dan huwa l-grazzja. Ejn nitolbu poġġi dek fuq qalbek. U għedlu mulej għaddi, sejda minn qalbek. Grazzi ta' din is-sena ġdida. Grazzi li għandek ħafna iżjed milli nista' nitlob u nista' naħseb jew nimmaġina li inti għandek lest għalija. Ġabet bidni mulej, streċjani mulej. Ħalli da kollu li inti għandek għalija f'din is-sena. Jiena neżawrieħ, jiena nesperjenzaħ, jiena nimxi fih mulej. Kisser minn moħħi, ħsibijieti, ħajti, kull forma li jien mingħajr ma naf kont poġġut fija. L-unika forma li jien irrid nkun fija hija il-forma ta' Kristu li bentalla l-ħaj u fih
u bih u għalih irrid nikber, nimmatura u nikber fir-revelazzjoni ta' din ir-realtà u ta' din il-verità mulej qaddis. Jiena parti bil-poplu tiegħek. Qaddis bla dnub, bla teba, maħsul bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Imsejjaħ mulej għalik u għal-glorja tiegħek. U mulej nemmen u niddikjara li l-akbar u dak li hemm ġewwa fija minn dak li hemm fid-dinja. Illum jiena niddikjara li l-grazzja tal-Alla hija fuq ħajti u li inti tajt il-qawwa, is-saħħa, id-dilka, il-grazzja biex jiena niddi, biex jiena neleb kull pjan tal-għadu. Għalek bil-qawwa u bis-saħħa niddikjara li l-ebda arma msawra tal-għadu kontra tiegħi ma tista' qatt tirnexxi. Jiena moħbi fi Kristu, jiena msawwar fi Kristu. Jiena nsib ruħi moħbi fis-sigriet Kristu Ġesu, halleluja. L-għadu mandu l-ebda dritt kontra tiegħi, ma jistax immissni, halleluja. Għax Kristu li mwilet minn Alla jippreservani u l-għadu ma jistax imissni. Grazzi mulej qaddis li jiena nfejja il-ħajja tal-Alla taħdem fija, il-qawwa tal-Alla tgħix ġo fija, iż-żoe, il-ħajja eterna ta' Alla tinsab fija mulej qaddis. Jiena u Kristu ħaġa waħda. Dak li Kristu hu fis-sema, hekk jiena fuq din l-art. Bħalma Kristu jirrifletti fis-sema, hekk jiena nirrifletti din realtà fuq din l-art. Għalhekk mulej, is-salna tiegħek taspandi, is-salna tiegħek timxi, is-salna tiegħek tiġri, għax jiena dak li nġor is-saltna tiegħek mulej. Grazzi lil grazzja li inti poġġejt fuqi hija akbar minn kull marda, hija akbar minn kull virus, hija akbar minn kull saħta. Halleluja, grazzi Ġesu. Jiena ħanejx u ħanikber fil-potenzjal li jien fi Kristu. Dan mhux mulej bis-saħħa tiegħi, dan jiena nafu, imma dan bis-saħħa ta' Kristu. Għall-glorja tiegħek Mister Qaddis. Użani għall-glorja tiegħek mulej. Niddikjar il dak kollu li mitti dejja fuqu. U għambirek mulej Ġesu. Il-barka tiġri warajja, il-ġid jiġri warajja. U għal-kem l-għadu jipprovaj fixkilni, imma ma jirnexxilux fi sem Ġesu Kristu. Mulej inti tajtni spiritu ta' qawwa, ta' disciplina u ta' rażan. Inti ma tajtni spiritu ta' bizza mulej qaddis, imma inti tajtni spiritu ta' iben u ta' adozzjoni li l-Alla tal-univers, l-Alla li jista' kollox, jiena nista' nsejjaħlu Abba, Missier, Papa, halleluja. Jien ben Alla l-ħaj u l-spiritu tal-Alla l-oli jammar fija. Mem xejn impossibbli għalija. Xejn bħalma xejn ma kien impossibbli għal Kristu fuq din id-dinja. Ek xejn huwa impossibbli għalija jien li nammar fi Kristu. Grazzi mulej qaddis. Grazzi li tajtni ġana ġdida. Jiena nażel li nħalli l-affett tal-passat warajja u brasi merfuqa nħares il-qoddim. Dawk ir-relazzjonijiet li mhumiex taġid għalija fil-mixja tiegħi fi Kristu. Mulej nħallihom warajja mulej qaddis. Imberikom imma int għandek iktar għalija. Int għandek ola għalija, int għandek akbar għalija, għandek iżjed għalija. U jiena dan ħanaraħ u nesperjenzaħ fil-ħajja tiegħi għal glorja tiegħek Missier. Din hija s-sena ta' iktar, din hija s-sena ta' iżjed, din hija s-sena tal-abbundanza. U l-ħajja tal-Alla tfur ġewwa fija u tfur il-barra minn ġo fija għal glorja tiegħek Missier. Halleluja!